L-isplużjoni ta' sibt filgħaxija f'Marsa Xlokk waqt il-festa tal-Madonna ta' Pompej waslet biex 4 persuni ddaħlu l-isptar, wieħed minnhom fit-taqsima tal-kura intensiva. Wieħed mill-vittmi huwa Stanley Bondin, il-kap tal-Kamra tan-Nar tal-Madonna tal-Karmnu taż-Żurrieq li ħadmu kienu qed jaħarqu n-nar għall-festa ta' Marsa Xlokk. F'telefonata ma' One News spjegalna x'ġara. Kien baqgħna 3 blalen ġo kaxxa, ħraqna sfiera u twarraq l-sfiera u għaġġel kaxxa tal-blalen, ħadu l-blalen u faqqaw il-murtali f'daqqa, kena 7 murtali, 8, 7 u 6. Stanley Bondin, li matul il-jum sar intervent mediku fuqu, għalilna li ma kellhomx maħżen adekwat għal murtali fuq il-post. Ma provdawniex container fejn għamlu l-murtali hu, għax kieku konna nkunu sejfu. Dan il-każ seħ biss ġimgħa wara l-festa tal-Madonna tal-Karmnu fiż-Żurrieq li għalija jaħdmu Stanley u sħabu. Bħal da, ma nistakar jena, għadda biskanna ġimma festa l-ġimma l-oħra, ħraqna triplu murtali tal-li kanna ma nħaraqħat. Bondin qis l-inċident ta' sibt filgħaxija bħala miraklu, kif l-isplużjoni kienet waħda kbira. L-isplużjoni li kien hemm ħadd minna ma kellu joħroġ minn hemm. Veru l-Madonna kienet magħna, għax l-isplużjoni li kien hemm qisu post tan-nar, flota post tan-nar qisu. Mary Louise, Mart Stanley, fissret kif id-delizzju tan-nar għal Stanley ifisser ħafna. Dejjem li għamlu f'qalbu għax iħobb ħafna l-Madonna tal-Karmnu. U issa kellu jiġri wara li kellna festa ma kien joqosna xejn, kien mimlija kollox nista' ngħid u kellu jinqala dan l-inċident. Mumenti war li seħħet l-isplużjoni kienet diġà bdiet operazzjoni konġunta bejn id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili, il-Pulizija u l-Forzi Armati flimkien ma' tim mediku, kif qalilna l-Ministru għall-Internu Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. Net li kien hemm ma kienx hemm viżibilità fis-sens ta' dawl u fl-istess ħin meta kellek esplużjoni ta' numru ta' murtali, kellek murtali li setgħu marru metri l-bogħod minn fejn seħħet l-esplużjoni u ma jeħdux.